طهرني بموت خسر ذنوبنا وطايتنا الحياة ويسب في القوانين فيك الآن بشمالك مالقومة نكسبر أفصلتنا Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din il-qudiesa tal-lejla eżies nagħlqu dik li aħna nsejħula l-ottava tal-Għid. Għal 8 ijiem sħaħ niċċelebraw l-Għid daqs li kieku hija l-istess ġurnata. It-8 jum huwa l-jum li m'għandux tmiem, il-jum tal-qawmien. Il-ġimgħa fiha 7 ijiem u s-7 ijiem jibdew u jispiċċaw. It-8 jum huwa l-jum tal-eternità. Aħna permezz tal-Magħmudija sirna bnedmin ta' 8 jum. Bnedmin li l-ħajja tagħna ma tispiċċax, mhux bil-qawwa tagħna, imma grazzi għal don id-don kbir li tagħna Alla li dan kollu irċivejnieh fil-Magħmudija. Jew għalhekk ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba infinita ta' Alla. Mhux ta' bxejn li f'dan il-ħadd il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-ħniena divina. Mhijiex festa li tiġi ċċelebrata darba fis-sena, imma hija l-festa tagħna ta' dejjem. Għaliex in-nisrani jom kontinwament fil-ħniena ta' Alla. U għalhekk ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf. Fil-festi tal-Għid li jaddew, int ħeġġeġt il-fidi tal-poplu għaddejs tiegħek. Kabbarlu wkoll il-grazzja li tajtu biex bid-den kollu ta' kulħadd jifhem kif jixraq bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnisser mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien id-dixxiepli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dawk kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibbiegħu ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed.
U kull jum kienu jmorru fit-tempju fl-imkien, jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissibħu fl-ikel biqlub ferħana u safja u kienu jfaħru lill-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għall-ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li kienu salvi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu fl-imkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħajjejdu wilied Iżrael għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu minn Alla għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ngħidu fl-imkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. B'saħħithom kollha buttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi l-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajjat ta' ferħ u rebħ fl-għerejjex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ngħidu fl-imkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejja. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Ngħidu fl-imkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Qar mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbierek Alla u Mister Sidna Ġesu Kristu li fil-ħdina kbira tiegħu reġgħu illidna għal tama ħajja bil-qawment ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittabba u la inqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqarjek issa għal ftit żmien ieħor, jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi bħalma d-depp li jintemm jgħaddim il-prova tan-nar. Hekk tgħaddim il-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-depp biex ikun jistħoq ilha tasal għat-tifħir għal glorja u għal ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għal kemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih għad li issa m'intomx tarawh intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Tumas, emmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lowd bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-missier bat li hekk jien nibat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispirtu Santu.
Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mis-12 jgħidulu it-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb, iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu huwa l-Massija li benta Alla l-ħaj u biex it-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Għaċċamilt din il-mistoqsija. X'jixtieq Alla minnek? Xirejt il-mulej minni u minnek? Xirejt jagħtik? Forsi ħafna minnkom tistgħu tgħidu li jinġib ruħi sew li ma nagħmilx dnubiet, li nħares il-kmandamenti. Il-Vanġilu tal-lum huwa ċar u jurina xerit minna Alla. Il-paċi magħkom. Isliem għalikom. Alla irid li jiena u int fil-ħajja tiegħi illum ikolli isliem f'qalbi. Intom maħsbu ftit kemm sagrifiċċji nagħmlu biex inkunu kuntenti. Għax ix-xewqa li nkun kuntent qiegħda fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. U ħafna drabi nagħmlu ħafna sagrifiċċju għal xejn. Għax naħseb li ħansib il-kuntentezza, ħanġib eżempju ta' tfal iż-żgħar biex ngħidu hekk. Jekk nixtri karozza, kemm sagrifiċċji tagħmel, jew nibni dar kbira sabiħa, kemm sagrifiċċji tagħmel biex tħallas id-dejn biex bnejt id-dar, il-palazz kbir b'ħafna lussu minn għalik ħajamlek kuntent. U tintebaħ li ġejt imqarraq. X'inhu dak li jagħmilni kuntent eżies? L-imħabba ta' Alla. Li nħossni aċċettat maħbub minn Alla. Il-mulej jgħidlek tagħmel qobd il-kmandamenti, tagħmel xi dnub għax jaf li id-dnub huwa l-ikbar ħalliel tal-paċi ta' qalbek u ta' qalbi. U allura l-mulej qed jgħidli jien nixtieq narak kuntent, jien nixtieq narak tgħix fil-paċi, mela iftaħ għajnejk, tħalli lil ħadd jisraqlek il-paċi ta' qalbek. Għax int qiegħed f'qalbi. Din hija l-ewwel kelma li ħan nisemgħu matul dan iż-żmien tal-għid il-mulej kontinwament jirrepetilna il-paċi magħkom, isliem magħkom.
mhux ta' bxejn, f'kull qudiesa il-mulej jerġa' jgħidilna permezz tas-saċerdot, il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Imma tgħiduli, imma kif jien din il-paċi nista' nħossha ngħixha? Il-Vanġelu tal-lum jagħtina l-figura ta' Tumas eżies. Tumas huwa jien u int. Ma ninsewx li l-apostli kienu maqfulin ġewwa bil-biża'. Il-mulej ma jrid jarak imbeżza. Il-mulej jrid jarana fis-sliem tiegħu, fil-paċi tiegħu. U meta jiġi Tumas u l-apostli morru fuq u jgħidulu rajna l-mulej mimlijin kollha ferħ, u dak il-biża' inbidel fil-ferħ għax intebħu li l-mulej Ġesu issa huwa magħhom mhumiex weħidhom. Imma Tumas kien għadu ma għaddiex minn dik l-esperjenza. U allura Tumas bħal kull wieħed u waħda minna irid imiss bidejh. Irrid nara, irrid immiss il-kustat. Jekk intom tħarsu u issibu ikona ta' din ix-xena ta' meta Ġesu jidher lil Tumas, interessanti li fl-ikoni ma jiġix impitter Ġesu u Tumas ġewwa ġoċ-ċenaklu, imma jiġi mpitter qisu knisja, tempju, bieb magħluq u quddiem dan il-bieb Kristu. U Tumas u d-dixxipli qegħdin barra u Tumas qiegħed imiss il-kustat ta' Ġesu. Immaġinaw għaliex il-bieb magħluq, il-bieb mhuwa ħadd tajr Kristu nnifsu. Għalhekk jekk tiftakru meta sar il-ġublew tal-ħniena u anke dan is-santwarju konna nidħlu mill-bieb tal-ġublew għax jien nidħol minn Kristu. Il-ħniena ta' Alla jien nista' nduqha biss permezz ta' Kristu. U kif kull bieb għandu s-serratura u biex tiftħu trid iċ-ċavetta, x'jgħidlu Ġesu lil Tumas? Immaġinaw il-Ġesu qiegħed flok il-bieb. Poġġi eidek fis-serratura. Poġġi ċ-ċavetta tiegħek. Poġġi lilek innifsek f'dan is-serratura il-kustat miftuħ tal-imħabba tiegħi għalik. F'kelma waħda qed jgħidlu idħol fil-qalb tiegħi. Għamel esperjenza tal-imħabba tiegħi li jien għandi għalik, imbagħad tista' tidħol ġewwa. U dan huwa l-Vanġelu tal-lum. Ħafna drabi aħna rridu immissu, irridu naraw il-mirakli. Mhuwiex dan din li jimlieni bil-ferħ, imma huwa il-konvinzjoni tiegħi tal-imħabba tal-ħniena li Alla għandu miegħi. Jiena ma ninsa qatt esperjenza vera li kelli fl-ewwel snin tiegħi ġewwa Ruma. U niftakar għal sentejn sħaħ konna qegħdin nippreparaw wieħed adult kellu 23 sena biex jirċievi l-magħmudija. U dan għamel mixja ta' fidi ta' sentejn. Kien għadda żmien anke il-ħabs għax kien għamel diversi delitti. U dan il-bniedem meta aħna ġejna u bdejna naqrawlu il-Vanġelu tal-Iben il-Ħali. U wasal ta' kif ran il-dan il-missier jilqa lill-ibnu lura u jiftaħlu daru u jagħmillu festa.
Dan ir-raġel għadni niftakar għadha ċara qudiem għajnejja jagħti daqqa kbira fuq il-mejda ta' qudiemu. U jinfaqa jibki f'bikja enormi. U ħallejtu jibki u wara ftejtetlu xi fisser dan id-dmuħ għalik. Għalfejn qiegħed tibki. U niftakar għalli dawn il-preċiżi kelmiet. Għalli għaxien dak li kont qed infittex f'ħajti. Xi ħadd li jħobbni u li jaħfirli. Għalli illum qed nemmen li dan Ġesu li ħajaħfirli dak kollu li għamilt. Araw eżies. Dak ir-raġel sab iċ-ċavetta ta' kif jidħol fil-qalb ta' Ġesu. Dak ir-raġel intebaħ li l-kustat ta' Ġesu huwa miftuħ dejjem għalija u għalik. Mhux tabxejn San Ġwan jgħidilna li mill-kustat imċarrat ta' Ġesu fuq is-salib joħroġ demm u ilma. L-ilma li jagħti l-ħajja, l-ilma tal-magħmudija, id-demm li lili ħasel id-dnub tiegħi. Daqshekk aħna eżies għalmu lejn Ġesu. U bir-raġun allura jiena u int quddiem dan kollu, x'nista' ngħidlu l-mulej? Dak li jedna fis-salb faħru il-mulej għaliex hu twajjeb u għal dejjem it-tiba tiegħu. Dan jeħtieġ li nemnu li l-mulej u twajjeb dejjem magħna, li l-mulej les dejjem juri ħnina miegħi. U aktar ma jiena nduq il-ħnina u l-imħabba ta' Alla, allura aktar qalbi ħatimtela bil-ferħ. Ejjew nitolbuh il-mulej illum. Li kull wieħed u waħda minna jgħaddi minn din l-esperjenza vera fejn jien u int nista' ngħid iva, inħossni f'posti, inħossni mħaddan minn Alla, inħossni maħfur, inħossni maħbub. Ħafna drabi hija ħasra aħna għadna nersqu lejn il-mulej Ġesu b'sens ta' reliġjon u mhux ta' fidi. Reliġjon x'inhi? Ir-reliġjon ifisser nersaq quddiem xi ħadd kbir u għax nibża minnek irrid nagħmel dak li tgħidli int. Aħna u Malta u Għawdex magħrufin għat-tempji neolitiċi tagħna. Huma tempji ta' reliġjon naturali. X'kienu jagħmlu? Mhix jibaċċita l-allat irrabjati, mela rridu nagħmlu sagrifiċċji, mela rridu noffru, rridu naħarqu. Ħafna drabi jien u int għadna ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu għadha bl-istess livell. Rrid immur il-Knisja, għax ma mmurx il-Knisja jikkastigani, rrid nixel ix-xema, rrid nagħmel hekk, irrid nagħmel hekk. Il-mulej Ġesu qed jgħidlek idħol fil-qalb tiegħi. Għamel esperjenza tal-imħabba tiegħi. Din hija l-fidi. Il-fidi li Tumas jgħidlu, emmen. Emmen, poġġi l-fiduċja tiegħek fija u xejn aktar. Mhux inti tadurani għax tibża minni. Inti tadurani għax doqt l-imħabba tiegħi. Hawn hu l-qofol ta' kollox eżies. Inti tagħmel sagrifiċċju b'turija ta' imħabba lejja. Intom araw ftit intom fil-ħajja tagħkom ta' kuljum. Qalu liedkom għax tħobbuhom. Kemm sagrifiċċji tagħmlu? Ma tagħmilhomx biex toġob il-uliedek, tagħmilhom għax tħobb lil-uliedek. Dan hu li jixtieq minni għall-mulej għal Ġesu. Il-mulej jrid jarani fil-paċi tiegħu. Jew għalhekk nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu biex aħna wkoll nagħmlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħu, ħalli aktar ma nduqu minn inħabtu, aktar inkunu kapaċi nirringrazzjawh u nfaħruh.
Jehuti eżies, infaħru il-mulej billi bħal Tumas issa inġeddu il-fidi tagħna. Tumas il-mulej jgħidlu mulej tiegħi u int Alla tiegħi, int kollox għalija. F'dan il-klim se ngħidu l-kredu qegħdin nuru għaliex aħna rridu iva impoġġu il-fiduċja tagħna f'Alla. U għalhekk ngħidu flimkien. Jiena nemmen f'Alla wieħed li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn bejn mwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema nuqiet fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi ġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Ma jkollix miem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nollu it-tifħir tagħna lil Kristu rebbieħ fuq il-mewt u rresqulu it-talbit tagħna waqt li ngħidulu Sultan rebbieħ ismana, Sultan rebbieħ ismana. Nitolbu għall-Knisja u l-Ministri tagħha biex iħabbirku dejjem fix-xandejr tal-kelma, nitolbu Sultan rebbieħ ismana. Nitolbu għall-mexxija politiċi biex jaħdmu kemm jista' jkun għal paċi dejjema fost il-popli, nitolbu. Nitolbu għas-seminaristi tad-djoċesi tagħna sabiex aktar żgħażagħ jilqgħu is-sejħa li inti tagħmlilhom mulej u jwieġbu b'ġenerożità, nitolbu. Għalina l-koll sabiex nikbru fil-għarfien tal-kelma ta' Alla, nitqawwew u nissaħħu fil-fiduċja tagħna f'Alla, nitolbu. Fiskiet nresqu it-tal personali tagħna. Kien xtieq infakkarkom ukoll li llum fid-djoċesi tagħna qiegħed jiġi ċċelebrat il-jum tas-seminarju. U għalhekk fil-waqt li nħeġġitkom biex nitolbu biex ikollna aktar vokazzjonijiet, nitolbu għas-seminaristi anke l-istess offerta il-ġbir li sejjer f'dan il-weekend se jmur għas-seminaristi tagħna. Ilqa' missier Qaddis, illum li inti qed tferraħna bil-misteru tal-qawmien ta' ibnek minn bejn l-imwiet, għatina l-Ispirtu tiegħek biex narfu il-kobor tal-ħniena kbira tiegħek li inti turi dejjem lejna u għalhekk minn ħajjitna nagħmlu innu tarat il-ħajr, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia.
Alleluja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu ilena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru il-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u il-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek għaddejs. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, istennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Imqazza Omm Alla Marija, San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek,
ikun li tritien kif is-sama hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum, atina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħnqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalliqat li jiena ninfieret minnek, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierka l-kbira Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u l-Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek il-kluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġinu Om, imbierek San Ġusepp Arus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġeli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, ilma tal-kussat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-fjagi tiegħek aħbini, la tħallina qatt nifiret minnek, mill-ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sewjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġeli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem ammen. Mulej, għamil l-istrument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda ħallini nħeġġeġ l-imħabba, fejn hemm il-ħtija ħallini nferrex il-maħfra, fejn hemm id-dubju ħallini ndaħħal il-fidi, fejn hemm il-qtieħ il-qalb ħallini nqawwi t-tama, fejn hemm id-dlam ħallini nkebbes id-dawl, fejn hemm in-nieked ħallini nxerred il-ferħ. Harestena parsa kolla hnina
Wisem adisnik. Alleluia. Alleluia. Kristu ammil meut, Kristu isaltan hai, alleluia. Kristu ammil meut, Kristu isaltan hai, alleluia. Faħru il-mulej għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ejjew hekk f'dan il-mument ta' tqarbin. Aħna li ftaħna qalbna għal dik il-qalb miftuħa tal-mulej Ġesu. U propju ġie permezz tas-sagrament tal-Ewkaristija jammar fina. Ejjew inħollu il-sienna, ejjew inħallu l-dawn iż-żewġ tiqlub, il-qalb ħanina ta' Ġesu. ħatilqa' it-tifħir tiegħi u tiegħek. U għalhekk fiskiet ejjew nirringrazzjaw lill-mulej. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li jitqarbina li jagħmilna bis-sagrament tal-għid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġejt fir-ruħ bi Kristus Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi, nfakkarkom li nhar il-Ħadd mhux għada imma l-Ħadd li ġej is-seminaristi tagħna sejrin jorganizzaw festa għall-abbatini fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu u li tkun fil-5:30 ta' filgħaxija. Infakkarkom ukoll fil-pellegrinaġġ li s-Santwarju sejjer jorganizza f'Settembru bejn is-7 u l-14 ta' Settembru pellegrinaġġ lejn is-Santwarju tal-Madonna ta' Fatima ġewwa l-Portugal. U għalhekk il-postijiet huma limitati, infatti ftit baqa' postijiet min jixtieq jieħu sehem f'dan il-pellegrinaġġ jista' jitlob il-programm u l-informazzjoni kollha meħtieġa u jiġbor il-karta mis-souvenir shop tas-Santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Ġbarretna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek